Fil-Parlament il-Gvern ressa emendi fil-Liġi dwar id-danni ċivili li se jwaslu biex ikun hemm limitu fuq kemm persuna tista' tingħata kumpens għad-danni li tkun ġarbet. Il-Mexxej Laburista Joseph Muscat qal li dan il-capping propost mill-Gvern se jkun ifisser li l-ħajja tal-bniedem issa saret tiswa massimu ta' 200,000 euro u jekk iweġġa ma jistax jieħu aktar minn 600,000 euro. Il-Partit Laburista ma jaqbilx. Ma jaqbilx mal-kunċett tal-capping. U aħna totalment ħanivvotaw kontra dan il-kunċett tal-capping. Is-sistema għandha tibqa' waħda kif inhi preżentament. U mhux ħanaċċettaw l-ebda rikatt illi jekk dak ikun hemm żieda fil-premiums. Żieda fil-premiums mhijiex ġustifikata. Qal id-deċiżjoni tal-Gvern kienet motivata minn lobbying li sar mill-kumpaniji tal-assigurazzjoni u waqt li konferma li l-Partit Laburista huwa favur in-negozji għamilha ċara li huwa fil-but ta' ħadd. Joseph Muscat kellem dwar it-talba li saret tal-reżenja tal-Ministru Tonio Fenek u qal li l-Partit Laburista m'għandux għalfejn jagħmel xi kampanja ta' assassinju tal-karattru kif qal il-Ministru dan għaliex qed ikun Tonio Fenek stess li jagħmel suċidju tal-karattru tiegħu. Mela sewwa, il-poplu jħallas, min ma jafx il-ħadd iħallas, min jobdi il-liġi jħallas, min huwa onesti jħallas, min qiegħed fil-middle class jħallas, in-negozjanti żgħir iħallas, in-negozjanti żgħir jekk jirbagħat l-irċevuta u l-return tal-VAT ġurnata tant tard isalbuh bil-multi u jsalbuh bl-interessi fuq il-multi. U dawn għax kienu jafu li n-nies jagħtu ċekk lis-Segretarju tal-Ministru jirranġalhom kollox. Jippretendi Tonio Fenek li ma ngħiduhomx dan l-affarijiet. Tkellem dwar ir-realtajiet li qed jiffaċċjaw diversi ħaddiema fosthom il-care workers li qegħdin b'kuntratt ma' kuntratturi privati u li qed jispiċċjaw vittmi ta' abbużi. Jekk hemm bżonn jitterminawlu il-kontrattur, jitterminawlu. Imma l-ħaddiema li hemm mal-kontrattur jridu jinżammu mal-kontrattur il-ġdid. Hija wkoll parti mid-direttivi tal-Unjoni Ewropea. Fuq l-aġenda tal-Mexxej Laburista kien hemm ukoll il-ħaddiema tal-Inhi Malta kif ukoll madwar 50 ħaddiem tas-il-P.L Hotel li jinsabu terrorizzati għaliex m'hemmx flus għall-pagi tagħhom.